Inselmilkom. L-ewwel preżentazzjoni tar-rapport tiegħi dwar l-emissjonijiet tal-karozzi u vetturi żgħar lill-Kumitat Ambjentali tal-Parlament Ewropew kien mument importanti. Dan huwa biss il-bidu ta' triq li rridu nimxu sakemm ir-rapport finali jgħaddi mill-Parlament Ewropew. Ngħid importanti mhux biss għaliex il-liġi dwar l-emissjonijiet tal-karozzi fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea kollha hija waħda mill-akbar liġijiet li għandu l-Parlament f'dan il-mandat, iżda għaliex hija liġi b'opportunitajiet u impatti kbar foqsma differenti. L-ambjent, is-saħħa tagħna u ta' wliedna, konsum aħjar għall-konsumaturi, opportunità l-innovazzjoni u qasam ġdid tal-manifattura. X'inhu lan ta' din il-liġi? Lan ewlieni huwa dak li jonqsu l-emissjonijiet ta' CO2 mill-karozzi u vetturi ħfief. Din tolqot lil min manifattura l-karozzi fis-sens li fl-istrateġija tagħhom iridu jaħsbu f'karozzi ġodda li jnitsu anqas. Dan ifisser li l-obbligu jinsab fuq min jimmanifattura l-karozza u mhux fuq il-konsumatur. Jiġifieri jekk illum ma ssuqx karozza li taħdem bl-elettriku jew li hija hybrid, ħadd mhux se jġielek tiskrapja l-karozza tiegħek. Iżda jekk qed tfittex karozza ġdida u tixtieq tmur għal karozza li ma tniġġis, għandu jkollok l-opportunità li tagħmel dan, billi min jimmanifattura l-karozzi joffri għażla aktar wiesa' milli hemm illum. Li nindirizzaw il-problema tat-tniġġis tal-arja mhijiex kwistjoni ta' soluzzjoni waħda. Biss liġi li tindirizza karozzi żgħar hija biss waħda minn ħafna liġijiet dwar it-trasport tat-triq. Hemm ukoll l-avjazzjoni, il-marittimu, l-agrikoltura u ħafna aktar. Barra minn hekk irridu nindirizzaw ukoll il-kwistjoni tal-infrastruttura. Hemm min jgħidlek kif trid aktar karozzi notfa jekk aqqas biss hawn infrastruttura għalihom. Hemm min jgħidlek ukoll ma kif trid l-infrastruttura jekk m'hawnx biżejjed karozzi notfa xi servu. U din hija eżatt is-sitwazzjoni tax xiġi l-ewwel. F'Malta hemm min jabbina l-problema ta' tniġġis mal-karozzi li qegħdin dejjem jiżdiedu fit-toroq tagħna. U dik hija parti oħra minn ħolqa. Bħal huwa trasport tal-massa. Fejn jidħol is-settur tal-trasport m'hemmx soluzzjoni waħda li tagħti risposta għal kollox. Li huwa żgur huwa li ma nistgħux nibqgħu inkaxkru saqajna. Jiena nemmen li hemm opportunità tad-deb għal manifattura fil-qasam tal-karozzi li jnitsu anqas jew inkella li ma jnitsu xejn. Opportunità tajba ħafna fis-settur tal-innovazzjoni, riċerka u l-iżvilupp. Issa rridu nażlu. Jew se nħallu kontinenti oħra jieħdu tmun f'idejhom f'settur li għandna l-kapaċità li nagħmlu hawnhekk fl-Unjoni Ewropea, jew inkella nkunu aħna lil naħtfu din l-opportunità għall pajjiżi tagħna. Sal-2025 il-produzzjoni tal-batteriji madwar id-dinja kollha mistennija tilħaq il-250 biljun euro fis-sena. Din hija figura waħda biss. Inħallikom messaġġ wieħed. Il-kwalità ta' ħajja aħjar hija katina b'ħafna ħoloq differenti. U nemmen li wasal iż-żmien li naqtfu bis-serjetà jekk verament irridu bidla tanġibbli għall-aħjar. Inselmilkom.